Dawn il-katekeżijiet eżistijaj dan l-aħħar qiegħed nitratta it-tema tas-salvazzjoni. U rajna bil-mod il-mod bdejna billi rajna s-sorsi ta' dak li sejr nitkellmu dwaru, ġifieri li hija l-kelma tal-Alla u t-tradizzjoni tal-Knisja. U tlaqna billi naraw bil-mod il-mod li s-salvazzjoni biex nifhmu x'inhi nilqu mis-sitwazzjoni kif inhi, u rajna li din is-sitwazzjoni huwa li Alla jrid julijinna li Alla huwa bħal tabib li jikxef il-feriti tagħna sabiex ikun jista' jfejjoqhom, u rajna dil-ferita kbira hija d-dnub. Rajna kif il-kelma tal-Alla turina kif l-umanità tinsab fid-dnub. Imbagħad rajna kif dan id-dnub huwa manifestat fid-dnubiet partikolari. Imbagħad rajna wkoll kif iktar ma ħajgħaddi żmien biex joqrob it-tinimiġġja ta' Ġesu, dan id-dnub se jerfa' aktar rasu. Rajna kif dan id-dnub joħroġ minn qalb tal-bniedem, u rajna wkoll x'inhu id-dnub biex nifhmu eżattament id-dnub x'inhu. Rajna li huwa dnub offis għall-Alla, jmur kontra l-imħabba tal-għalina, li huwa diżubbidjenza u ribellioni kontra Alla, etc. Illum sejrin naraw il-konsegwenzi ta' dnub. Importanti ħafna eżisti li dawn huma kategożijiet li waħda qed tibni fuq oħra, u allura inħeġġiġkom sabiex jekk tliftu ta' qabel issibu l-mument biex tiddubbawhom u tisimgħuhom. Eżistijaj huwa possibbli illi tagħmlu dan. Il-konsegwenzi ta' dnub. Illum ħanaraw eżistijaj x'inhuma il-konsegwenzi ta' dnub. Nixtieq poġġihom taħt 7, issa mhux bil-forsi huma 7, jiena ħanpoġġihom taħt 7 biex nistu niftehmu u biex nistu ikunu ċari quddiem għajnejna. Għax id-dnub għandu il-konsegwenza tiegħu. Eżistijaj. Ewwel ħaġa li rrid ngħid huwa li meta seħħet il-qasma fil-Knisja, il-qasma in-naħa tagħna fil-West, kellna interpretazzjoni differenti x'inhi l-konsegwenzi ta' dnub oriġinali bejn l-Kattoliċi u bejn il-Protestanti. U ma naqblux fuq din il-ħaġa, u għax ma naqblux anke għandha konsegwenzi differenti il-mod kif aħna nħarsu naraw l-affarijiet. U din ngħidha għax aħna llum il-ġurnata faċilment nisimgħu diversi kelliema li jitkellmu Kattoliċi u Protestanti, u mhux dejjem forsi nafu nagħmlu differenzi u kollox jibqa' dej, u ma nindunawx li jekk ikun hemm xi ħaġa mhux posta bħala tagħlim kif tidħol f'moħħna u mingħajr ma nafu nkunu xi ftit żbaljati. Il-Protestanti jgħidu eżisti li id-dnub il-bniedem, id-dnub oriġinali l-bniedem ikkorrompih kompletament. Jiġifieri ma ħalla xejn tajjeb fih. Imma l-bniedem sar kompletament ħażin u mhu kapaċi għal xejn li huwa tajjeb. Aħna Kattoliċi dina qatt ma żammejniha. Eżisti, aħna nemmnu li d-dnub oriġinali li l-bniedem dajfu imma mhux korrompi ħamlu kompletament ħażin. Jiġifieri għandna daqsxejn ta' differenza l-bniedem u għatfih għatem l-element tat-tajjeb u għamġbut li l-ħazin. Ma mux il-bnidem sar kompletament ħazin. Deka bħala premessa ġenerali. Ħanraw dawn is-7 konsegwenzi ta' dnub. U dnub f'takku da kollu edna l-aħħar darba. X'inhuma? L-ewwel konsegwenza hija li konna għarfien imċajpar. Mela. Qabel id-dnub oriġinali l-bniedem seta jara, ikun jaf il-misteru ta' Alla. Sakemm Alla ovvjament jagħti id-dawl. Il-bniedem seta anka jaraf il-verità. Il-bniedem seta ikollu id-dawl neċessarju għal dak li jmiss fir-relazzjoni tiegħu ma' Alla u ma' xulxin. Wara dnub dan l-arfien, anka dan l-arfien tal-arfin tat-tajjeb u l-ħażin fil-bniedem huwa imċajpar. Imċajpar, il-bniedem ma jara sew. U għalhekk aħna anke rridu noqogħdu attenti li
barra minn Kristu, il-bniedem ma jistax jara kollox sew, jista' jara xi affarijiet sew, però m'għandux l-arfin sħiħ tal-verità, pereżempju, ta' minnu l-bniedem, tal-affarijiet li jmissu mas-salvazzjoni tagħna. U għalhekk xi drabi niġu anke b'konflitti u konflitti seri bejna l-insara u bejn min ma jemminx. Anka meta pereżempju niġu fuq ċertu liġijiet. Min m'għandux id-dawl ta' Ġesu fil-ħajja tiegħu, id-dawl tal-kelma talla, ma jarax il-verità sieħa. Maħbub minn tiegħi. Għax konsegwenzi ta' dnub li aħna ma narawx b'mod ċara. Mhux qed ngħid il-vista ta' għajnejna, ma narawx il-verità. U b'verità qed nitkellem il-verità li tmiss Alla u l-verità li tmiss mal-bniedem u l-verità li tmiss fir-relazzjoni ta' Alla mal-bniedem u l-bniedem ma' Alla. U ma dawk il-veritajiet li l-Bibja turina eżistijie. Mela dan ma narawx ċara minħabba tnub. Għalhekk Ġesu bil-maqlub ġi jirrivelanna, ġi jurina. L-insara tal-bidu meta kienu jitamdu, kien hemm mument kienu jseħħulhom anke dawk l-illuminati, dawk li ġew enlightened, dawk li raw id-dawl. Semaj Ġesu stess jgħidilna jiena d-dawl tad-dinja. Mela, konsegwenzi tad-dnub illi l-bniedem ma jibqax jara. Iżda però mhux biss id-dnub oriġinali, anke d-dnubiet li aħna nagħmlu fil-ħajja tagħna, iktar ma jiena naqa' fl-istess dnub jiena nqas nara. Inqas nara li qed inweġġa' il-marti bl-adulterju pereżempju, inqas nara id-dbatija li qed nikkawża għaliex id-dnub ma jħallinix nara ċar. Isir il-ħajja ta' kuljum. It-tieni konsegwenza ta' dnub hija li r-rieda tagħna tiddajjef. Mela l-ewwel waħda għarfien imċajpar, darkened intellect. It-tieni waħda hija weakened will, id-difija tar-rieda tagħna. Ir-rieda tagħna x'inhi dik il-fakultà fina, dik il-possibilità, dik il-kapaċità li tatina determinazzjoni li jiena niddeċidi ngħid jiena irrid nagħmel hekk u hekk nagħmel. Però naraw li l-bniedem ir-rieda tiegħu iddajfitlu. U kull dnub li aħna nagħmlu jkompli jdajjef ir-rieda tagħna, ġifieri fejn jien intwaqgħid fil-pornografija llum u r-rieda tiegħek iddajjifa. U għada tgħid mhux ħanaqa' u tħossok dajjef u terġa' taqa' u tibqa' taqa'. Ir-rieda tagħna tiddajjef. Konsegwenza ta' dnub li r-rieda tagħna issir waħda dajfa. Għalhekk eżistijej aħna Alla meta jsalvana jaħdem kif jgħid San Pawl anke fir-rieda tagħna iqawwina. Għax aħna nsibu lilna nfusna dajfin quddiem il-ħażen. Insibu lilna nfusna determinati kemm aħna determinati, ngħidu kemm ngħidu mhux ħanamlu ċerti affarijiet, insibu lilna nfusna dajfin u nagħmluhom. Mela ir-rieda tagħna tiddajjef. It-tielet konsegwenza ta' dnub hija dik li ngħidula il-konkupixxenza. Il-konkupixxenza hija il-ġibda li nsibu ġewwa fina, il-kol kemm aħna, il-ġibda għal-ħażen. U din irridu nkunu onesti, ma noqogħdux nilagħbuha li maħniex hekk. Ħbibti biex nifhmu anka l-grazza kbira tas-salvazzjoni rridu nifhmu dnub u dak spjegajna ħar darba l meta naraw il-konsegwenzi ta' dnub, l-effetti tiegħu. L-effett ta' dnub oriġinali fuq il-bniedem huwa li l-bniedem fil-qalb tiegħu ħossu miġbut għall-ħażen. Aħna l-verità hi li l-ħażen joġobna. Li l-ħażen joġobna. Il-ħażen jattirana. Il-ħażen jiġbidna. Il-ħażen iħajjarna minn ġewwa. Din hija il-konkupixxenza, xi ħaġa li aħna rridu nitqabdu magħha il-ħin kollu fil-ħajja tagħna. Aħna miġbuda għal ħażin. Din sibuha fil-qlub tagħna maħbubin tiegħi. Irridu nkunu ħafna konxi u umli li naċċettaw din il-verità dwarna nfusna. Aħna ħafna drabi nippuntaw subajna lejn l-oħrajn
u ninsew il-ġibda l-ħażen li hemm ġewwa fina. Ninsewa, maħbub intijaj. U din ħafna drabi għandha logħba kbira għax tibqa' tiġbidna l-ħażen, tibqa' tiġbidna d-dnub, u allura xi drabi nibqgħu għaddejjin fid-dnub li aħna nkunu qegħdin nagħmlu. U maħabba li għandna dil-konkupixxenza, għandna din it-taqbida sal-mewt ma' dnub, għax illum tinġibet fejn jiena d-dnub tal-gideb, għada tinġibet għal-dnub tal-żina, pitata tinġibet għad-dnub tas-serq, pitata tinġibet għad-dnub tad-da, u mbagħad terġa' ssib ġibda oħra għad-dnub tas-supervja, il-ġibda għad-dnub tal-ejra, dawn l-affarijiet il-ġibda li l-ħażen. Donna għandna kalamita eżistijaj għad-dnub aħna. Imma dana għal darb'oħra ma ngħidux biex naqtaw qalbna. Qed naraw il-konsegwenza dnub biex nifhmu li mulejx irid jagħmel bis-salvazzjoni tiegħu, bis-salib tiegħu, bil-qawwa tal-Ispirtu, dawn huma kategożijiet li qegħdin jibnu bil-mod il-mod. Ir-raba konsegwenza ta' dnub hija id-batija, il-mart u l-mewt. Għattom f'daqqa għax imorru fl-imkien. Id-batija, il-mart u l-mewt. Fl-ittra tiegħu ir-Rumani, kapitlu 6, vers 23, San Pawl jgħid għax il-ħlas tad-dnub u il-mewt. Il-katekiżmu tal-Knisja eżistijaj fil-paragrafi 1502-1505 jgħidilna li il-poplu ta' Iżrael bl-esperjenza tiegħu ra li l-mart u marbut b'mod misterjuż ma' dnub u l-ħażen. Id-batija l-mart u l-mewt mela mhumiex fil-pjan ta' Alla l-bniedem. Alla ma ħalaqx il-bniedem biex ibati, biex jimrat u biex imut. Imma il-konsegwenza ta' dnub, id-dnub ġab diżordni fil-ħajja tagħna. Diżordni fina nfusna, diżordni madwarna, fuq il-livell personali, madwarna hekk, u fuq il-livell anke mal-kreat, mal-ħolqien. Jiġifieri id-dnub, sa mhux qed ngħid id-dnub tiegħi personali, imma dil-kun laqda tal-bniedem ma' Alla, laqda sħiħa tal-bniedem ma' Alla kienet il-ħinġ, iċ-ċappetta biex iżomm armonija sħiħa fil-bniedem, il-bniedem madwaru u l-bniedem mal-ħolqien. Kif din iċ-ċappetta ix-xelfet bid-dnub, allura ħalqet diżordni kullimkien. Eżisti, din aħna forsi l-moħħ mhux trejnijat li jħares li b'dan il-mod, imma fil-fatt jekki. Immaġini int għandek dan il-bib u qiegħed f'postu. Eżatt. U qiegħed f'postu għax dal-bib għandu ċappetta li żommu mal-ħajt. Issa dan il-bib hija r-realtà kollha tad-dinja. Il-dinja kienet f'posta daqskemm iċ-ċappetta bejn Alla u l-bniedem kienu b'saħħitu. Kif din iċ-ċappetta tkisret, allura bdew ġejjin it-taħwit kollu. Dan huma l-konsegwenzi għad-dnub. U għalhekk Ġesu naraw ħanka l-qudiem ħafna drabi meta jaħfer id-dnubiet jfejjaq il-morda. Għax huwa iġib is-salvazzjoni tal-bniedem sieħ. Għalhekk aħna nimnu għad il-ġisem tagħna tmum il-mewt, il-ġisem tagħna tkun salvat. Illi il-mewt Ġesu rebħilha bil-mewt tiegħu stess, imma dak kollu se narawhom wara. Imma biex nibdew hekk nagħmlu l-links tagħna u nifhmu illi bis-salvazzjoni Ġesu ġi biex iħott dan kollu. Mela, l-ewwel konsegwenza hija għarfien imċajpar, it-tieni jrieda dgħajfa, it-tielet il-konkupixxenza, ir-raba' hija id-batija, il-mart u l-mewt. Il-ħames konsegwenza ta' dnub hija it-tkissir tal-komunjoni u l-armonija tal-bniedem. Dan qiegħda fil-katekiżmu ta' Knisja Kattolika fil-paragrafu 400. Id-dnub kisser dil-komunjoni u l-armonija dil-laqda li l-bniedem kellu ma' Alla, miegħu innifsu, ma' xulxin, mad-dinja tal-anġli u mal-ħolqien kollu. Dil-komunjoni u l-armonija aħna ġejna maħluqa f'komunjoni u armonija. Imma d-dnub eżistijaj nifida, għamla fraġli dil-laqda ta' bejnietna u dil-armonija. Allura naraw eżistijaj li, per eżempju,
wara id-dnub ta' Adam u Eva, id-dnub ta' diżobbedjenza lejn ir-redit Alla, it-tieni dnub x'inhu huwa il-fratiċidju. Kajjin u Abel il-qtil li jsir bejniethom. Eżisti. Jiġifieri wara li kisar id-dnub li firidna minn Alla, Adam u Eva jinfirdu minn ma' xulxin il-mod kif jibdew jitkellmu fuq xulxin u rridhom joqtlu xulxin. Dawn huma l-konsegwenza dnub dill-armonija, dill-laqda u din sibu għalhom il-ġurnata, dill-laqda bejn il-ġnus, laqda bejn il-popli, dnub li jifret il-familji, li jifret nazzjonijiet sħaħ, li jifret biberji li jkisser komunitajiet. Dan id-dnub eżisti li jkisser l-armonija. Hija waħda mill-konsekwenzi oħra ta' dnub. Is-sitt konsekwenza ta' dnub huwa l-infern. Dina ma nrridx nibżaw nsemmu eżisti, saħnu ċara. L-infern ma ġiex maħluq għal-bniedem. L-infern huwa l-istat ta' separazzjoni minn Alla. U dan primarjament huwa l-istat ta' xjetan. Alla ma jridx nisimollu l-infern, ċertament u żgur li le, u ma ħraqx l-infern għal-bnedmin. Imma l-infern jeżisti number one. L-infern huwa dak li stat, il-Knisja dejjem tinsisti li l-infern huwa stat tal-firda tal-bniedem minn Alla. U x'jifret il-bniedem Alla? Id-dnub. Eżisti. Il-bniedem kieku Ġesu ma salvanix, aħna kollha l-infern. Din il-verità. U forsi aħna din ma nemnuwix. Kieku Ġesu ma salvanix, aħna kollha l-infern maħbub inti. U l-possibilità li nitilfu ruħna hemmhekk qiegħda jekk aħna ma naċċettawx il-Ġesu u l-qudiem ħanaraw din is-salvazzjoni, ġifieri anke minn mhux mammet, minn qatt ma sema b'Ġesu, ġifieri ħanaraw daw it-temi kollha f'daw il-katekeżijiet. Imma rrid nurikom ma rridx indajjef il-verità tal-infern. Irrid nagħmilha ċara qudiemna. Illi aħna mingħajr is-salvazzjoni fi Kristu u fi Kristu biss eżisti, għax Ġesu biss qudiem ħanaraw għall-uniku salvatur, aħna l-infern. Aħna maqtuwajn minn Alla. L-konsegwenza tal-dnub kien li l-bniedem jinqata' minn Alla. Il-Katekizmu tal-Knisja Kattolika, number 1861, jgħidilna hekk. Jekk id-dnub ma jinfedix bl-indiema u l-maħfra ta' Alla, iġib miegħu it-tkeċċija mis-saltna ta' Alla u l-mewt ta' dejjem fl-infern. Din hija l-mewt, il-firda minn Alla. Għax aħna bil-libertà tagħna nistgħu nagħmlu għażliet għal dejjem mingħajr qatt ma nerġu lura minnhom. Il-Knisja nagħmilha ċara tkellimna li l-infern jeżisti. Tallimna mill-possibilità li nistgħu nitilfu ruħna fl-infern, imma l-Knisja qatt ma tgħid li hemm xi ħadd l-infern. Ma tistax kieku l-Knisja tkun qed tiġġudika, ma tistax tagħmilha. Aw min ġie jgħidli mal-Madonna pereżempju ġewwa Fatima tfal u rietom l-infern. Il-Madonna tista' tagħmilha xi ġija minn hemmhekk. Ma l-Knisja ma tistax tgħidha għax il-Knisja qiegħda fuq din l-art. U ma tista' tiġġudika lil ħadd il-Knisja. Il-Madonna kilmolija tiegħha dan id-dawl hija ġejja mill-eternità għaż-żmien tista' tiġi turina jekk hemm xi ħadd fl-infern jew le, imma Knisja qatt ma tista' tgħid jekk hemm xi ħadd fl-infern jew le. Anke jekk tgħidha tkun qed tagħti ġudizzju dak il-ġudizzju huwa ta' Alla biss. Il-Knisja tista' tgħidilna biss li l-infern jeżisti, il-Knisja tista' tgħallimna li hija possibbli li xi ħadd imur l-infern, il-Knisja tgħallimna għal xekkija li Alla ma jrid il-ħadd li jmur u t-tama tagħna għandha tkun li kulħadd isalva għax Kristu ġie biex isalvana, imma l-Knisja ma tistax titħaq bina tgħidilna l-verità wkoll li huwa possibbli li l-bniedem jirrifjuta is-salvazzjoni li ġabbilna Ġesu, allura jibqa' fl-istat ta' dnub u mur l-infern. Bibtieħ, jekk id-dnub qed nerġa' naqra l-Katekizmu ta' Knisja 1861, jekk id-dnub ma jinfedix bl-indiema u l-maħfra ta' Alla, l-indiema u l-maħfra ta' Alla. Waħda nagħmlu aħna bil-qawwa tal-Ispirtu l-indiema l-oħrija don gratuit totali ta' Alla l-maħfra. Iġib miegħu it-tkeċċija mis-saltna ta' Kristu u l-mewt ta' dejjem fl-infern. Għax aħna bil-libertà tagħna nistgħu nagħmlu għażliet għal dejjem mingħajr qatt ma nerġu lura minnhom. Ħbibti dawn ħafna drabi aħna noħduh for granted. Sfortunatament ħafna drabi aħna dan noħduh for granted. Marit imbeżza u nwerwer il-ħadd bl-infern għax il-fidi tagħna ma timxix bil-biża u bit-twerwir. Il-fidi tagħna timxi
milli aħna nkunu attirati lejn Alla li jħobbna, milli nħallu l-missier jiġbidna bil-qawwa tal-Ispirtu Santu lejn ibnu Ġesu. Però aħna ma nistgħux nitkellmu biss mill-imħabba u ħna Alla u ma ngħidux il-veritajiet l-oħrajn ukoll. Illi l-imħabba ħna Alla qegħdin hemmhekk biex isalvawna mill-infern. U żisti l-infern huwa dbatija kbira, tafu għaliex? Għax inti titlef il-Alla għal-dejjem. Jekk il-ferħ vera tagħna, il-ġenna tagħna li ngawdu l-Alla għal-dejjem. Hija l-ikbar tbatija li titlef il-Alla. Aħna dawn illum il-ġurnata ma naħsbux fuqhom, ma jinteressawniex għax qed insiru ħafna nies materjalisti. Aħna l-ferħ tagħna huwa meta akkwistajt mobile ġdid. U d-dwejjaq tiegħu huwa jekk m'għandix l-aħħar mobile li ħareġ. Ħafna drabi l-ferħ u d-dwejjaq tagħna marbut mal-affarijiet materjali. Imma min qed jimxi wara Alla, min qed jimxi wara Ġesu u jifhem li l-ferħ tiegħu fl-affarijiet spiritwali, fl-affarijiet ta' Alla, allura jifhem li l-ferħ tiegħu Alla. Imma xi dbatija kbira meta titlef l-Alla, mhux dbatija li tlift il-mobile phone u dwejjaq li m'għandekx l-aħħar mudell. Ma niked vera tiegħek, l-ikbar sofferenza tiegħek li inti tlift il-mulej għal dejjem. Kbira maħbubin tiegħi. Tinija kbira. Mhux li kien eżisti nirrealizzaw. Hija konsegwenza l-infern tan-nub tagħna. U s-seba' konsegwenza tagħna eżistijej, seba' konsegwenza tad-nub hija li nkunu maħkuma mix-xitan. Li nkunu taħt il-ħakma ta' Satana. Li nkunu taħt l-ingan ta' Satana. Sa mhux qed ngħid li nkunu posseduti mix-xitan biex tifhmuni tajjeb. Mhux qed ngħid li konsegwenza tad-nub hija li x-xitan jidħol fina. Le. Qed ngħid huwa li aħna nkunu taħt il-ħakma tiegħu, ġifieri x-xitan għandu l-mod kif jikkontrollana, kif jinfluwenzana, kif jimbuttana l-ħażen. San Ġwan fl-ewwel ittra tiegħu, kapitlu 5 vers 19 u tnikwota l-Bibja hawnhekk jgħidilnek, id-dinja kollha qiegħda taħt idejn il-ħażin. Il-Bibja taħna ħafna minna ma nafux il-Bibja, ħafna minna ħafna drabi l-Alla u l-affarijiet kif ninġuhom f'moħħna, kif nixtiequ aħna li jkunu. Konsegwenza tad-nub hija li aħna niġu taħt il-ħakma ta' Satana. 1 John 5:19, id-dinja kollha qiegħda taħt idejn il-ħażin. Ħanikwotalkom il-Katekiżmu tal-Knisja Kattolika, paragrafu 407. Jgħid hekk. Qed nikkwota t-talim ta' Knisja. Bid-dnub tal-ewwel ġenituri tagħna, ix-xitan kiseb ċerta ħakma fuq il-bniedem. Għalkemm dan baqa' ħieles. Mela t-talim ta' Knisja ċar. Maħniex posseduti mix-xitan, ix-xitan ikkontrollana, aħna tanna l-libertà tagħna. Imma x-xitan għandu influenza fuqna. Il-Knisja tgħid ċerta ħakma. Id-dnub jagħti ċerta ħakma lix-xitan fuqek. U mbagħad ħa naraw allura xi jfisser anke nkunu salvati, li nkunu meħlusa mill-ħakma tax-xitan. Ġesu der fid-dinja biex iħolli mejjel ta' Satana 1 John 3:8. Il-kelma tal-eżisti. Imma rridu nirrealizzaw il-konsegwenzi ta' dnub li aħna ħafna drabi neħdu lightly dak kollu li semmejt fil-katekiżijiet ta' qabel meta semmejt x'inhu dnub u tajt l-eżempji ta' dnub x'inhuma. Mimma semmhomx ħanġilkom sabiex tisimgħuhom. Għarfu li kull dnub fil-ħajja tagħna ikompli jagħtina dawn is-seba' konsegwenzi, ikompli jinforza daw il-konsegwenzi. Eżisti li ħanerġa' nsemmihom u nara llum. Kolkom ċans erġu simgħu daw il-katekiżijiet daħluhom f'qalbkom. Mhux biex nibżaw minn xi ħaġa, ma biex nifmu kemm Alla jħobbna, nifmu x'in il-ħnina Alla. Ma nistgħux nifmu l-imħabba u l-ħnina Alla jekk ma nifhmux id-dnub. Għax Alla mhux għala għajnej ħadnub, imma feta għajnej ħadnub, għalhekk ġie salvana. Eżisti. U nifmu kemm iħobbna minn xi ġie ħlisna. Mela dawn huma 7 konsegwenzi ta' dnub. Għarfien imċajpar, ma nibqux naraw ċara. Rida tagħna li tiddajjef. Konkupiscenza t-tielet, il-ġibda l-ħażen. Ir-raba id-batija l-mart il-mewt. Il-ħames it-kissir tal-komunjoni u l-armonija tal-bniedem. Is-sitta l-infern, is-seba il-ħakma tax-xitan. Fil-katekiżijiet li jmiss inkomplu eżistijej anke nitkellmu mbagħad issa naraw eżattament Alla fil-ħnina u l-imħabba tiegħu kif ġie salvana minn dat dnub u minn dal-konsegwenzi tiegħu. Il-mulej huwa ħaj
eżisti mitalina biex jisalvana u ħaj fostna irrid jiġi jiltaqa' magħna sabiex ikompli jfejjaqna u jkompli jaħlisna mid-dnub mill-konsegwenzi tiegħu mill-ħakma tax-xitan.